Iż-żgħażagħ ta' 16-il sena qed juru biċ-ċar li huma lesti li jivvutaw f'kull elezzjoni f'pajjiżna. F'laqgħa mal-Ministru Evarist Bartolo u s-Segretarji Parlamentari Giulia Farrugia u Clifton Grima, studenti tal-Iskola San Benedittu tkellmu dwar il-fiduċja li qed tingħatalhom biex jieħdu sehem fl-akbar eżerċizzjoni demokratika fil-pajjiż. Gerard Zammit, student tal-5 sena fis-sekondarja, għal Mawa News li bħala student jifhem ir-responsabbiltà li tpoġġi fuq din id-deċiżjoni. Naħseb li huwa importanti ħafna, huwa pass kbir ħafna, għax issa nistgħu anke nsemgħu leħinna f'dak li jiġi fil-pajjiż. Ir-rappreżentanza tagħna naħseb tagħmel differenza kbira ħafna, anke jekk ikun hemm adulti li jirrappreżentawna bil-vot tagħna, allura nkunu iktar rappreżentati u għalhekk ikollna sej fil-Parlament ukoll. L-istudenti ħadu x-xoqqa f'moxta biex fil-preżenza tal-Ministru u s-Segretarji Parlamentari jitkellmu dwar it-tagħlim fl-iskola. Qalu li l-istudju tal-politika u l-etika għandhom ikunu parti mis-sillabu. Oħrajn tkellmu dwar l-ugwaljanza bejn in-nisa u l-irġiel. Qalu li fil-politika in-nisa huma kapaċi daqs l-irġiel. Alaja Buġejja, studenta tar-raba' sena, qalet li s-sem taż-żgħażagħ huwa importanti ħafna fil-politika. Naħseb li hija tajba ħafna għaliex tipo huma jafux xiridu aħna l-ġenerazzjoni tagħna u bħala nisa tipo naħseb li bħala intelligenza kapaċi daqs ħaddieħor kif ukoll għall-irġiel u bħala età tipo naħseb li hija ħaġa tajba għaliex il-ġenerazzjoni tagħna tipo jkunu jafu x'iridu fil-futur. Il-Ministru u s-Segretarji Parlamentari irrimarkaw li l-età ta' 16-il sena hija waħda ġusta sabiex iż-żgħażagħ jagħmlu għażliet maturi li se jaffettwaw il-ġejjieni tagħhom, inkluż lil min iridu li jirrappreżentahom fil-Parlament.